Mit-13 ta' Lulju li ġej se jibda jopera s-servizz ġdid ta' Park and Ride fil-parkex tal-Addolorata. Dan ġie mħabbar mill-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Chris Bonnet li qal li dan is-servizz jifforma parti mill-Inizjattiva Nazzjonali Reshaping Our Mobility. Dan is-servizz ġdid ta' Park and Ride fraħal ġdid se jopera minn parkeġġ li bħalissa għandu kapaċità għal aktar minn 220 vettura u se joffri wkoll soluzzjoni diretta għal dawk li jixtiequ jżuru ċ-ċentru tal-ġdid kif ukoll l-Isptar Mater Dei u l-Università permezz ta' żewġ rotot ġodda. Min sejjer raħal ġdid se jkun jista' jipparkja hawnhekk viċin iċ-ċimiterju tal-Addolorata u mbagħad jitla għall pjazza tal-raħal ġdid jew jmur ħaltaxin permezz tal-bass ċirkolari illi se jkun hawn bass li ħatwaslek ukoll għal Pawla Hub illi ser jiftaħ dalwaqt. Huwa proġett importanti immens għax jidħol fil-kunċett tal-aħħar mil. L-aħħar mil ma nagħmlux bil-karozza. Nistieden in-nies jużaw ħassa jaħdem tajjeb ħafna, il-bassa tkun għaddejja mod frekwenti biex titla' lejn raħal ġdid u se jkun l-ewwel wieħed f'serje ta' Parks and Rides oħra li se nagħmlu. Il-Ministru qal li għaddejja ħidma mill-Gvern biex fi żmien li ġej ikun hemm Park and Ride f'Taqali li jiffaċilita l-vjaġġi kemm lejn ir-Rabat kif ukoll il-Mosta u n-Naxxar. Intqal li dawn se jintegraw fin-netwerk preżenti li b'mod strateġiku se joffri servizz aħjar u aktar qasr lill pubbliku. Dan is-servizz tħabbar propju wara l-inawgurazzjoni tal-Breakwater u l-ferry landing ġdida f'Poġibba. Dan il-proġett ukoll li ħejji triq fejn it-trasport pubbliku fuq l-art jintegra ma' dak tal-baħar biex tinħoloq sistema ta' mobilità multimodali.